Il-Gazzetta kulħadd żvelat il-Pulizija lqet l-istħarriġ tagħha b'rabta ma' każ li jmur lura l-Novembru tal-2015 meta tigra attakkat tifel ta' 3 snin fil-kumpless Monte Cristo. B'rabta ma' dan il-każ se jkun qed jitressa l-qorti f'Lulju Charles Polidano, magħruf bħala ċaqnu. Polidano huwa s-sit ta' dan il-kumpless. Jirriżulta li Polidano se jkun qed jiffaċċja 4 akkużi meta jidher quddiem il-Maġistrat dwar dak li ġara fil-jum tal-Ħadd 28 ta' Novembru ta' sentejn ilu. Imkejjen viċin id-depo spjegaw li l-ewwel akkuża se tkun li rabba annimali aggressivi li jistgħu jħolqu periklu għas-sigurtà tal-bniedem u annimali li skont ir-regolamenti ma jistgħux jitrabbew. Se jkun akkużat ukoll li żamm stabbiliment zooloġiku mingħajr liċenzja u li huwa reċediv. L-imkejjen fid-depo qalu wkoll mal-kulħadd li akkużi oħra li bit-traskuraġġ nikkaġuna ġrieħi gravi fuq il-persuna ta' dan it-tifel. Din hija l-akkuża li biha se jkunu mixlija wkoll iż-żewġ ħaddiema tiegħu, wieħed Malti u ieħor barrani. Dakinhar it-tmexxija taż-żu li kienet jopera mingħajr liċenzja kienet għalqet il-post u l-pulizija bdiet bl-istħarriġ minnu fih. It-tifel kien sofra ġrieħi gravi f'wiċċu u kien rappurtat li kellu bżonn plastic surgery. It-tifel kien ma' qarib tiegħu fil-ħin tal-inċident u weġġa għaliex it-tigra qabditu u ġibditu lejha bħal meta wieħed idur ma' xi ħadd qisu qed janqu. Impjegat taż-żu kien beda jagħti lit-tigra sakemm telqet lit-tifel. Dakinhar il-kap eżekuttiv tal-kumpless u l-avukat ta' Polidano kien qal li dak li ġara kien li t-tifel kien resaq lejn it-tigra u din laqtitu b'difreja f'wiċċu. Skontu t-tigra ma kienx attakkat lit-tifel imma pruvat tilab miegħu u kien wieħed li se tittieħed azzjoni. Saħansitra dwar dak il-każ kien ikkummenta l-Gvern li permezz ta' stqarrija kien qal li kienet jieħu l-każ bl-ikbar serjetà u kien appella lill-Pulizija biex tinvestiga bl-ikbar serjetà u tieħu l-passi kontra kull min għandu xi forma ta' responsabbiltà.